namlu lin-nies hemm barra gburin illi huma nazzjonalisti. U lin-nies hemm barra jekk nibatu dan il-messaġġ, jekk jibatu dan il-messaġġ jaraw fina sors ta' ispirazzjoni, sors ta' entużjażmu, sors ta' determinazzjoni, sors ta' onestà. U jekk jaraw fina daw l-affarijiet, in-nies hemm barra jingħaqdu magħna, jingħaqdu bl-eluf magħna, jiġru il-maratona magħna u flimkien naslu ukoll. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt id-diskors tiegħu li ġab fit-tmiemu il-Kunsill Ġenerali Straordinarju bit-tema Namlu differenza. Simon Busuttil qal il-Partit Nazzjonalista anke mill-Oppożizzjoni qed jagħmel id-differenza u elenka numru ta' drabi meta l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għamlet differenza. Meta l-Oppożizzjoni waslet il-Gvern biex jibdel il-liġi taċ-ċittadinanza għal 3 darbiet. Meta l-Oppożizzjoni sostniet li għandhom isiru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, bl-insistenza tagħha biex jitnaqqas il-prezz tal-petrol u diesel, u meta l-Oppożizzjoni rnexxilha tneħħi lill-aktar Ministru b'saħħtu fil-Gvern Laburista mill-kariga tiegħu. U n-nies għandhom għajnejhom u jaraw l-affarijiet. U n-nies ser jibdew jgħidu u naħseb danu din ir-riflessjoni li ser jagħmlu meta tiġi l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Ser jgħidu dan il-Partit Nazzjonalista għamel differenza mill-Oppożizzjoni. Mela aħseb wara x'differenza jagħmel għalija jekk nafdah mill-ġdid ikun fil-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed f'maratona li matula għandu l-esperjenza unika li jibni l-partit mill-ġdid u flimkien se naslu, saħaq Simon Busuttil. Simon Busuttil silet numru ta' eżempji li juru kif il-Partit Nazzjonalista qed jinbidel fost dawn li l-partit qed jinfetaħ għal minoritajiet. Qed niftħu l-partit ukoll għal minoritajiet u nies bħal pereżempju gay jew transgender. Illum anki nafu illi għandna nies gay u transgender parti mill-komunità LGBTI illi saħansitra huma kandidati tagħna għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Dan kollu jindika li l-Partit Nazzjonalista qed jilqa' l-isfida tal-maratona b'enerġija u determinazzjoni u flimkien se naslu biex nibdlu l-partit, saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista.